Kollox jindika li l-Knisja f'Malta settemm is-sena 2014 mingħajr arċisqof. Dan peress li l-għażla tal-arċisqof għadha fl-istadji bikrin tagħha u għalhekk mhuma xejn għar spekulazzjonijiet ir-rapporti li deru dan l-aħħar u li fihom ingħata ħiel ta' min jista' jkun l-arċisqof il-ġdid. Saħansitra kien hemm min qal li huwa diġà magħżul. Imkejjen fil-Kurja qalu ma' One News li jekk hemm xi ħaġa li kważi jistgħu jgħidu b'ċertezza huwa li l-arċisqof mistenni jinħatar qabel il-Għid il-Kbir, festa li s-sena d-dieħla se tkun iċċelebrata fil-5 ta' April. Mhux magħruf kemm qabel tista' seħħ tħabbira bl-isem tal-arċisqof il-ġdid, għalkemm kollox jindika li Marzu huwa l-aktar xahar probabbli. Paolo Cremona rriżenja minn arċisqof f'nofs Ottubru li għadda u minn dik ir-riżenja għaddew xahar u nofs. Dakinhar kien intqal li l-proċess ta' ħatra ġdida jista' jieħu sa 5 xhur. Skont il-proċess li jirregola ħatra ta' arċisqof bħalissa, in-Nunzju Apostoliku Aldo Cavalli qed jistaqsi għal proposti minn numru ta' qassisin u l-eżerċizzju ta' konsultazzjoni min-Nunzju isir b'mod konfidenzjali għall-aħħar. Wara dan il-proċess, in-Nunzju jiddeċiedi fuq lista żgħira, ġeneralment fuq 3 ismijiet li teknikament tissejjaħ it-terna. Huwa jibgħat dawn l-ismijiet ta' kandidati u l-investigazzjoni li jkun għamel lill-Kongregazzjoni tal-Isfijiet f'Ruma. Hawn jew tiġi nominata persuna minnhom biex jinħatar isqof jew inkella jista' jkun ukoll li ebda kandidat ma jkun aċċettat u jingħata isem differenti. Il-konklużjonijiet jiġu ppreżentati lill Papa li jintalab japprova in-nomina tal-Kongregazzjoni.